Fl-2024 id-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjiegi tella l-qorti 173 employer minħabba ksur ta' liġijiet relatati max-xogħol. L-irregolaritajiet jinkludu fost oħrajn nuqqas ta' ħlas ta' pagi lil ħaddiema u nuqqasijiet floti tal-bonus u l-lif annwali. Mill-banda l-oħra b'medjazzjoni li saret mid-DIER ġew irkuprati b'kemm jiswew 1.7 miljun euro f'pagi li kienu devuti lil ħaddiema mingħajr il-ħtieġa li l-każijiet jispiċċaw il-qorti. Mir-rapport annwali li ġie pubblikata l-ewwel darba joħroġ ukoll li ġew liċenzjati 145 aġenziji tax-xogħol, il-maġġoranza assoluta tagħhom ingħataw liċenzja sħiħa. Fl-istess perjodu ġew miċħuda 9 applikazzjonijiet kif spjega d-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjiegi Dejjen Vella Muscat. Kienet l-ewwel sena, mhux se ngħid li kienet xi ħaġa faċli għax ma kienitx u naħseb hemmhekk iridu nkomplu naħdmu biex insaħħu das-settur ġewwa pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul irrefera għal ħidma tad-DIER li qalet kienu importanti biex il-qatt baqa' baxx u l-ekonomija komplet tikber. 43,000 persuna rrikorriet għall-għajnuna fid-DIER. Kienu ta' importanza essenzjali biex ħarġu l-liċenzji ta' temping agencies, għenu biex jiddaħlu fis-seħħ f'pajjiżna liġijiet importanti fosthom tal-food couriers. Dan ix-xogħol li sar mid-DIER b'kollox intlaħaq aktar minn 27,000 ħaddiem.